L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. L-oppożizzjoni tajt li dwar is-saħħa mentali għandu jkun hemm dibattitu serju u matur imbagħad bl-istqarrijiet tagħha tagħmel totalment bil-kontra. Dan intqal fi stqarrija maħruġa mill-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva b'rabta ma' konferenza tal-aħbarijiet li ttellat mill-oppożizzjoni b'reazzjoni għal pjanijiet aġġornati u dettaljati li riċentament ġew mħabbra mill-Ministru għas-Saħħa ġew Etienne Bela. Il-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva innota l-kritika inġusta għal professjonisti li jaħdmu f'dan is-settur kemm fis-servizz pubbliku u anke f'dak privat. L-istqarrija żiedet tajt li filwaqt li l-oppożizzjoni titkellem dwar l-istigma, fl-istess ħin titkellem kontra l-istrateġija tal-Gvern li hi proprju maħsuba biex tnaqqas l-istigma. Dan fost oħrajn permezz ta' pjanijiet friski fejn mart psikjatriku akut ikun amalgamat fl-isptar Mater Dei. Fl-istess ħin li l-oppożizzjoni tisħaq li s-sala psikjatrika li kienet teżisti f'Mater Dei qabel il-pandemija kienet qed toffri servizz eċċellenti hija kontra proġett li minflok sala se jara li jkun hemm 110 sodda għal dan il-għan. Temmet tajt l-istqarrija. Il-Ministeru qal li ħadd deċiżjonijiet tiegħu wara konsultazzjoni mal-esperti. Il-problemi akuti għandhom jiġu kurati fl-Isptar Mater Dei u bekk se jiġu investiti 35 miljun euro. L-Isptar Monte Carmeli fejn għaddejn rinnovar estensiv għandu jkun riservat għal sezzjonijiet separati għal mart kroniku u psikoġerjatrija. Dan fil-waqt li 25 miljun euro se jiġu investiti wkoll f'mediċini psikjatriċi ġodda.